Botta u risposta ser jiġi wassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks Boutique Gym. Antonello Bella jsemmilkom jagħtikom merħba l-20 episodju mis-sensiela Botta u risposta fejn il-lejla se nitkellmu fuq is-sitwazzjoni attwali li għandna fil-Premier League Ingliż. Għal dan il-għan il-lejla fuq il-panel ser ikollna 3 rappreżentanti minn 3 supporter clubs lokali illi huma fuq naħata fuq il-lemin il-President tal-Manchester United Supporters Club Malta Joseph Tedesco, fuq naħat isfel fuq ix-xelluk l-uffiċjala relazzjonijiet pubbliċi tal-Official Liverpool Supporters Club Malta Jason Mallija u fin-naħat tisfel fuq il-lemin għandna lil Chris Micallef it-teżorer ta' Chelsea Supporters Club Malta. Passoltu nħeġġu l-kull min qed jrid jintervjeni biex iħalli l-kummenti tiegħu fis-sezzjoni li għandna marbuta apposta ma' din ix-xandira. Matul dan il-programm ukoll se nżammukom aġġornati fuq dak kollu li se jkun qed jiġri fuq il-logħba Manchester City Tottenham Hotspur qed titlab bħalissa u dan grazzi għall korrespondent tagħna għall-futbol Ingliż James Side. Qabel xejn ukoll nitlobkom skuża jekk forsi nidher naqra nimniex soundbite għal kollox, l-influenza imma jidher li għadha qed tagħmel tagħha. Insomma, ħalli nibdew id-dibattitu. L-ewwel qed nibda bil-insellem il-Jason, il-Chris u l-Joseph tal-lejla erġajtu naqattu magħna u nixtieq nibda l-programm tal-lejla billi naqra round minn għandkom fuq l-andament tal-kampjonat b'mod ġenerali issa li ninsabu nofs triq jekk jogħġobkom. Joseph tibdint? Ħanżommu l-ordni tal-klassifika? Nsellimlek, Antonello, nsellem is-semmija kollha tiegħek, kollegi Jason u Chris, grazzi tal-istedina. Kampjonat li qed jiżvolġi b'mod interessanti, kampjonat li jidher li sissa għandek l-Arsenal li kif forsi ma kienx daqshekk mistenni fil-bidu tal-kampjonat huma s-sorpriża li leaders tal-kampjonat. Sorpriża mhux jaktarhom jilagħbu għax jaktarhom jilagħbu tim tib ħafna, Arteta għamel differenza kbira meta wieħed jiftakar l-Arsenal fejn kienu wara l-ewwel 3 logħbiet tas-season li għadda komparat ma fejn qegħdin dis-sena hija storja favoluża, ġifieri kif xi ħadd jissapporti manager u mbagħad f'daqqa waħda jagħti lura dak li forsi kien qed joħlom li ħajati imma ma kienx qed jirnexxi fil-bidu tal-kampjonat tas-sena li għaddiet. Qed taraw ukoll daqsxejn sorpriżi, pereżempju meta qed naraw timijiet bħal Liverpool is-sena l-oħra kważi nista' ngħidu kellhom f'idejhom rekord li probabbli ma kien se jagħmlu ħadd fl-istorja sakemm nibqa' ħajjin żgur, imma dis-sena qishom għaddejmu mument daqsxejn diffiċli. Il-United kellhom bidu ħażin ħafna, però Erik ten Hag naqra qed jerġa' jibni konfidenza fit-tim qed jerġa' jġib saħħa lura fl-iskwadra. Chelsea wkoll għaddej minn daqsxejn mument diffiċli bidlu l-manager, però daw meta jgħaddu minn dawn ċirkustanzi daw il-klabs il-kbar dejjem ikollok dawn il-momenti. Wieħed irid jistenna, wieħed jissapporti u wieħed irid jifhem illi daw iċ-ċirkustanzi jiġru u jiġu il kulħadd. Il-forza kbira Manchester City jisu dan id-daqsxejn ta' del illi fil-li forza illi ħadd ma jista' jżommhom fil-li f'daqqa waħda bdew waqgħu ċertu punti u anke kellhom xi telfa l-emmolaw illi ma kienx mistennijin. Hemm ġlieda wkoll taqtija fl-isfel tal-klassifika u hemm is-sorpriżi sbieħ ta' Fulham u Brighton illi huma żewġ klabs illi fl-opinjoni tiegħi ħadd ma kien qed jistenna li ħajkunu f'dik il-pożizzjoni. L-iktar klabb li sorprendini minnhom kollha huwa Newcastle. Newcastle u l-pożizzjoni li qegħdin fiha verament tim diffiċli biex tiskorjalu. Jiena dis-sena l-United irnexxi li narhom darba fil-kampjonat u kienet propju xejn kontra Newcastle. U bqajt impressjonat kemm huma tim organizzat u kemm għamel kampjament kbir
il-manager tagħhom f'dan il-skwadra m'għandux jistilla l-kbar u ma bli nexxer jagħmel s'issa qed ipoġġi lin-Newcastle bħala favorites mal-top 4. Jason? L-ewwel qed insellem lilek Antonello, tħabna Chris u Joseph, ovvjament minn qed jarana. U grazzi tal-istedina. Bażikament il-kommenti li qal Joseph mhux ħanajt għal kollox imma tista' tgħid għal kollox il-verità u naqbel ħafna mal qal. Jiena nsejjaħlu kampjonat fil-verità ta' sorpriżi, fis-sens mit-timijiet jisu għal xi raġuni oħra kulħadd jibda jieħu for granted illi dal-aħħar 4-5 snin jisom dejjem Liverpool u City dejjem jiġġieldu għalik u jiseb toħodhom for granted li City u Liverpool ħajkunu għedin top 2, top 3. Jidher li mhux il-każ ovvjament minnaħa tagħna żgur bħala Liverpool. U hemm sorpriżi oħrajn, jiġifieri mhux dawk biss. Naqbel ħafna ma ġew fejn semma Newcastle, jiġifieri jiena kieku jkolli nirrejtja għalkemm għadu kmieni it-tim li għamel il-qabża kbira fl-opinjoni tiegħi huwa Newcastle u kif qal tajjeb ġew mingħajr ma aħna nsejħilhom il-primadonnas, jiġifieri mingħajr ma xtara xi plejers illi tista' tgħid kull id-dinja rridithom. Tajjeb, bażikament daw plejers famużi għandhom tnejn-tlieta li tgħidilhom tal-isem, il-bqija kollettivament qed jagħmlu biċċa xogħol kbira ħafna. Rajna qabża kbira fil-kwalità ta' fighting spirit, metodu tal-logħob minnaħa ta' Manchester United ukoll, jiġifieri jidher biċ-ċar illi sa' Diċembru bdew juru ċertu sinjali u jidher illi minn Diċembru li law minn wara l-World Cup tista' tgħid illi għamlu fl-opinjoni tiegħi qabża illi naħseb illi kieku ma bdewx xi forsi xi żewġ persuni tlemmu law fil-bidu naħseb kienu jkunu f'tak pożizzjoni li jġieldu għal-kampjonat, qed naraw ħafna sinjali ta' futbol sabiħ minn naħa tagħhom anke fejn jidħol players illi kważi kienu ħafna kienu jiddeskrivuhom bħala spiċċaw, inkluż Rashford, inkluż ħafna players Shaw, illum reġaqithom ġew revived u ovvjament żgur li dan mhux mertu huwa mertu biss fl-opinjoni tiegħi tal-coaching staff li għandhom. L-Arsenal, eżatt nerġa' naqbel ma' ġew, naħseb illi fl-opinjoni tiegħi għamlu biċċa xogħol illi ftit jagħmluha bħala klabb illi tissapporti manager, jiġifieri dak kellhom pjan u jidher biċċar ir-riżultat qed jaħdem. U llum qed jiġġieldu għalik on flying colours, jiġifieri u anke l-futbol tagħhom. U mbagħad hemm id-delużjonijiet l-oħra dawk it-timijiet Liverpool l-ewwel tim li nsemmi li le mhix l-aspettattiva anke fis-sajf meta rbaħna l-City fiċ-Charity Shield kulħadd qal isma' Liverpool ħajbqgħu kif kienu, fil-verità maħniex. Hemm ir-raġunijiet warahom forsi jew naħsbu li jista' jkun li hemm xi raġunijiet. Tottenham l-istess fl-opinjoni tiegħi qed delużjoni. U Chelsea, by the way, il-klassifika titkellem waħedha, Chelsea l-istessu. Jiġifieri biss wieħed irid jara l-kampjonat huwa twil, imma jisu diġà hemm ċertu indikazzjonijiet fejn jistgħu morru l-affarijiet. Chris, naqra biex nagħlqu naqra l-ewwel round. Nsermilkom kollha, to be honest ma tantx ħallejtu li x'ngħid għax għandu kollox fuq l-inżid. L-unika ħaġa li forsi nista' ngħid naqbel magħkom kollha li qed nieħu gost nara tim, speċjalment il-Brighton jilgħab il-logħob li qed jilgħab rajtu xi 4 darbiet rajtu ma' Chelsea meta tawna 4 u konna laki li qlajna 4 biss. Ma' Liverpool vera hekk, tim tipo Newcastle m'għandhomx players li tista' tgħidilhom tal-isem l-istilla, imma sejrin u vera tim li tieħu gost tara jilgħab. Palma qal Jason, Liverpool u Chelsea għaddejjin minn żmien ikraħ, forsi naqa' differenti minn xulxin. Iċ-Chelsea kellna l-problema tal-manager li tela u tbiddel.
U barra minn hekk għandna l-aqwa aħna l-forza tagħna huma l-wingbacks. U bla Reece James u bla Chilwell mbagħtu ħafna. Infatti jekk taraw statistika ta' Chelsea, Reece James lab 7 logħbiet dis-sena, rebħu 6 u draw waħda. Dik waħda mill-raġunijiet ta' Chelsea, imma bażikament fuq it-timijiet l-oħrajn l-Arsenal sejrin tajjeb. Having said this, l-Arsenal huwa ftit mit-timijiet li ma kellux injuries fl-ebda players, il-formazzjoni kważi dejjem l-istess tkun, jiġri dik iġib konsistenza. In Newcastle, palma qal Joseph, huwa diffiċli ħafna biex tiskurjalhom u tirħilhom. U s-City, il-komparazzjoni kelli l-isfortuna li narhom ma' s-City issa dal-aħħar. Having said this, is-City ma tantx impressjonawni daqs kemm ħsibt li ħanorhom għax aħna tim naqra batut kontrihom pjuttost konna sfortunati li ma ħadniex xi ħaġa mill-logħba. Mela, sawa issa, immorru għad-domanda li jmiss. Joe, Arsenal Manchester United, żewġ timijiet minn ħafna sorpriżi pożittivi illi kien s'issa fil-kampjonat. Nhar il-ħadd ser ikunu qed jilagħbu sfida li fil-fema tiegħi tista' tkompli tagħti aktar ħiel lejn x'jista' jiġri fit-tieni parti tal-kampjonat. X'għandna nistennew minn dal-konfront? Mela, naħseb li huma l-iktar ġixtimijiet bħalissa ovvjament il-potenzjal tas-City ħadd ma jista' jinsih dajs u hemm kaxxa lesta biex tisplodi. Il-potenzjal li għandhom is-City xorta nemmen li hu l-aqwa li hemm mit-timijiet kollha Ingliżi bħalissa. Mhux daqshekk il-bot, nemmen li d-distak naqas. Id-distak bejnhom u bejn Liverpool dejjem kien jew goal average jew punt dawn l-aħħar snin, però issa m'għadhomx il-Liverpool biss illi kienu ras imbras ma' City, żdiedu timijiet oħrajn, però l-potenzjal li għandhom dibdaw nemmen li ħadd m'għandu s'issa. Però bħalissa l-iktar ġixtimijiet li forsi tara li meta tarhom jilagħbu jieħdu kontroll tal-logħba, jilagħbu futbol offensiv ħafna, fast ħafna, United bidlu trasformazzjoni kbira. U l-Arsenal, il-filosofija ta' Arteta hija l-istess. Allura għandek ġixtimijiet li jħobbu jiddominaw, ħadkun interessanti, ovvjament ħajkunu home l-Arsenal, ħadkun interessanti biex naraw min ħajjuhu l-iktar ball possession fil-logħba tal-ħadd. Il-United tista' tgħid konna qed ngħidu kemm ġew trasformati, barra li ġew trasformati tinduna li t-tim ikun tajjeb ħansemmi l-Brighton bl-qal Chris. Il-Brighton bidlu l-manager u baqgħu jilagħbu l-istess sistema u baqgħu tajbin daqs kemm kienu qabel. Hemmhekk turik li għandek sistema, hemmhekk turik li il-United fej kienu f'Mejju tas-sena l-oħra, qas biss kienet tgħaddilek minn moħħok fejn qegħdin illum, tara logħba ta' Mejju tas-sena l-oħra u tara l-logħba ta' nhar il-sibt kontra s-City. Anzi, ħalli ma mmorrux daqshekk il-bot minn Mejju. Is-6-3 ġewwa l-Etihad xarejn ilu. Tara differenza kbira fil-mod kif dal-manager fi żmien qasir ħafna jagħmel trasformazzjoni kbira. Semma żewġ players Jason, semma Rashford, semma Luke Shaw, jien ħansemmi wieħed illi kont ċert illi da ma rridx nara iktar tal-United illi huwa il-back Bizaka. Il-bieraħ man of the match, wieħed mill-aħħar players qed ikollna u niddubet hekk dal-għu jerġa' jiġi fit jekk hux se jħollu postu. Dak kien miktub biex jitlaq. Imma all down to what? All down to the transformation li jkun qed jagħmel u d-development li jkun qed jagħmel il-manager. Logħba interessanti jekk il-United f'naqfar fext, mod kif qed jilagħbu l-Arsenal u kapaċi ma naħsibx li għandna ma naħsibx aħna l-favoriti on paper. Però il-United jerpu nar il-Sibt, nar il-ħadd, skużawni. Nerġgħu komplu niftħu naqra l-kampjonat u nagħmlu ħdax iktar interessanti. Tarakom bħala sfidanti għat-titlu kif anke ċertu ġurnalisti Ingliżi ġabdew jarawkom. Għadu kmienina. Fl-opinjoni tiegħi ġenwinament qed ngħidha mhux qed ngħidha b'mod għax qegħdin nitkellmu fuq xi programm live, ma ġenwinament. Nemmen li pereżempju fl-logħba bħal tal-bieraħ, il-United kien il-mument opportun dan biex tieħu 3 punti.
U għax m'għandniex dak is-center forward illi jagħmel il-ballun, nerġgħu nikrew ħafna chances u ma kenniex min jiskorja. Nuqqasijiet hemm. Ġew imrażna ħafna l-kwantità ta' goals li konna tnaqalgħu, ġifieri f'daqqa waħda kien hemm ħafna clean sheets li huma tajbin ħafna terbaħ il-kampjonati mhux min jiskorja l-iktar ta' kemm għandek difiża b'saħħitha u l-clean sheets. Hekk jgħidu l-managers il-kbar biex ngħidha jien. Però hemm goals bqajna ma nisfruttawx il-ħafna chances li hemm. Allura forsi xi kultant ikollna fejn nagħlqu l-logħba ma tingħalaqx. Allura le, ma nemminx li għadhom. Però nerġa' ngħidlek hekk nhar il-ħadd ir-riżultat jiġi favur il-United, il-kampjonat ikun infetaħ naqra mhux ħażin. Mela, qabel ma nkomplu għandna aġġornament mill-Koppa Italja, Juventus jiftħu l-iskor permezz ta' Moise kien wara 8 minuti. Juventus wieħed Monza xejn, iżjed kmieni l-Atalanta tirbaħ 5-2 mal-Ispezja. L-Lazio tirbaħ wieħed b'xejn mal-Bologna. Domanda oħra lik, Joe. Erik ten Hag, il-merti ta' dan il-manager li anki li daħħal ċertu disċiplina u kif naħseb kulħadd jaf mhux se noqogħdu nidħlu f'sagi passati. Bis-saħħa ta' dik id-disċiplina qed irreġġa' l-United għal naħa ta' fuq tal-klassifika. Id-diskrizzjoni li għandi tiegħu tajjel li xi ħadd qrib tal-klabb huwa very nice man, don't mess with me. U naħseb li f'sentenza waħda tiġbor dal-karattru meta ġie kien magħruf li hu dixxiplinarju kbir. Kienet ċara li fid-dressing room tal-United id-disċiplina kienet rari daqs id-dubb in-abjad. Però daħal kellu bidu diffiċli ġifier il-pressure li kellu fuq wara dawk iż-żewġ telfiet l-erba' tal-Brentford l-ewwel telfahom kontra l-Brighton kellu pressures kbar. Però ħareġ mill-pressures, ħareġ mill-challenges, baqa' jemmen l-episodju ta' Ronaldo naħseb li kien determinanti wkoll biex daħa ċertu statura kemm fid-dressing room u kemm mal-klabb, kemm mal-owners u ovvjament ma' ħafna mis-supporters, ma ngħidx ma' kollha għax naħseb għataw supporters tal-United illi jemnu li jagħmel ħażin il-partijiet ġabruħu kif ġabruħu ma' Ronaldo. Però ovvjament dawn huma opinjonijiet, il-maġġoranza ma jħarsux lej il-plejer, ma jħarsu lej il-bench. Allura jiena nagħmel parti mill-grupp tal-aħħar u jiena l-mod kif ġabruħu ma' Ronaldo nemmen illi kien vera mod mhux vera diffiċli biex tasal li ġibru hekk ma' plejer ta' dak il-kalibru, imma tagħtu issa platform kbira li xorta baqa' sqajh malati, ġifieri jidher li hu focused fuq it-team, disċiplina baqa' juħodha anke meta kien hemm dak il-half time li ħalla barra Rashford minħabba inċident li mar tard tal xi training, skont kif irrapportaw il-medja dejjem għax ikun hemm ħafna rapportaġġ li mhux dejjem tittieħu kollox bis-serjetà, però hekk ġie rrapportat u mhux għax kien l-aħjar plejer li kienet jilgħab u li kienet jiskorja xorta kien hemm sanzjoni żgħira, sanzjoni li eventwalment imbagħad daħlu skurja. Imma u dak it-tip, very nice guy, don't mess with me, u naħseb illi għalina supporters tal-United minn wara Ferguson law kellna żewġ primadonnas kbar, Mourinho u Van Gaal, illi kienu naħseb it-tnejn hemmen li kienu jaħsbu li huma ikbar mill-klabb. Solskjaer kien manager li hu parti mill-identità tat-tim, mill-identità tal-istorja tal-klabb. Imma il-kelma disċiplina naħseb kienet daqsxejn diffiċli għalih. Imbagħad dak il-Ġermaniż dak kien ġi stop gap, ġifieri that was one of the worst decisions li qatt niftakar li ħadu l-United fl-istorja tagħhom kemm insegwihom jien. Infatti wkoll għandna lil-Brain de Gabriele illi qed jaqbel ħafna miegħek Joseph u fil-fatt ukoll Batiselli għalik għalilna it-trasformazzjoni tal-United kienet meta qal lil Ronaldo daqshekk u dik hija ħaġa li anke l-mod kif Ten Hag qabad Ronaldo u tefgħu il-barra naħseb kienet naqbel li kienet highlight. Insellem il-ħabib tiegħi Brian. Tal-istaġun ta' Manchester United. Min-naħa l-oħra, is-sibt ser ikollna il-konfront bejn Liverpool u Chelsea li huma iż-żewġ timijiet li s'issa iddelu dawn iżjed. Xtaqt nisma' minn Jason u Chris, x'taħsbu li huma raġunijiet għalfejn din is-sena it-tim rispettiv tagħkom s'issa qiegħed jiddiżappunta jekk jogħġobkom. Jason, tibdint ħabba l-ħol? Tajjeb mhux problema.
Ovvjament jena xi ħaġa li toġobni fuq kull tim u naħseb kull supporter hekk huwa li b'xi mod jew ieħor ikun hemm l-aspettattiva fuq jiġifieri li inti ddelubejt għax l-aspettattiva kienet għolja, anyway, xorta nemmen li hemm xi ħaġa tajba fiha warajha li għall-inqas xi ħadd qed jistenna xi ħaġa minn għandek u ovvjament f'dan l-aħħar 5 snin. Forsi anke kważi 6 ma 4 minn 5 żgur. Aħna dejjem konna jekk mhux l-ewwel it-tieni fil-pożizzjoni kemm fl-Ingilterra u kemm fl-Ewropa, ovvjament tistenna li l-aspettattiva tkun dik li hi. Issa, jekk tistaqsi li konċet nistenna din is-sitwazzjoni ngħidlek le. Ir-raġunijiet warajha il għaliex il-konsistenza li kellna dal-aħħar 5 snin huwa diffiċli ħafna biex tara Liverpool jilagħbu llum ċertu logħbiet u jien bħala supporter tal-Liverpool u kritika dejjem jekk hemm bżonn nagħmilha nagħmilha, ovvjament tifhem is-sitwazzjonijiet kollha. Kultant kien hemm żminijiet li Liverpool ma tarafhomx. Daħna maħniex nitkellmu l-ewwel semmija ġew, maħniex nitkellmu li 5 snin ilu konna tajjeb u dis-sena qegħdin nilagħbu kif qed nilagħbu. Ma qegħdin nitkellmu illi sa awwissu li għadda aħna nara kienet ċerti xejn, imma sa awwissu li għadda aħna labna l-ewwel logħba ma' City li huwa kif qal tajjeb ġew the team to beat fl-opinjoni tiegħi. U ħassejna li t-tim qisu kontinwazzjoni tas-sena l-oħra. U s-sena l-oħra iġġelidna fuq l-4 konti. U b'naqra nemmen li b'naqra iktar lak stajna mod speċjali Champions League final stajna nagħlqu l-kampjonat għaw is-sena aħjar mill-għalaqnija. Dis-sena naħseb li m'hemmx raġuni waħda il għala qegħdin din is-sitwazzjoni. Jiena nemmen li jista' jkun li hija parti minħabba li hija xi forma ta' tranzizzjoni. Jiġifieri jiena ngħid illi dawn iż-żewġ transfer windows kemm dali għaddiet f'Jannar u anke s-sajf li ġej huma ta' importanza kbira ħafna għall-futur tal-klabb. Għaliex il-klabb għandu ċertu plejers illum li huma qed jaqbdu jikbru, tajjeb jew tista' tgħid kibru. Plasek ukoll naħseb ukoll li l-ewwel Chris semmija semma l-Arsenal li ma tantx kellhom inġerid. Ovvjament ma nistax ngħidu l-istess għalkemm mhijiex skuża, imma ma nistax ngħidu l-istess fuq il-Liverpool. Il-Liverpool għandhom kellhom average ta' 6-7 players li jilagħbu dejjem first 11 jew jekk mhux first 11 first 13. Tajjeb, jiġifieri ikunu nafti po Firmino, Jota, Luis Diaz, Nunes, Van Dijk, jiġifieri illum qed nerġgħu naraw lil Keita jilgħab li daw fil-verità kważi qas kellu postu, jinnaf Ox, Chamberlain l-istess ma kellux postu, jiġifieri qed nilagħbu ħafna żgħar ukoll. Jiġifieri l-injuries labu parti importanti wkoll. Imma anke l-players li huma senior players li floppy joħorru f'kampjonat aw 6 snin oħra kienu fundamentali għalina, jidher li hemm xi forma ta' dip fil-forma tagħhom. Qed nara xi ħaġa li rari rajta fin-negattiv illi m'hemmx konfidenza ta' xejn. Jiġifieri u l-konfidenza ta' xejn minn kull aspett, jiġifieri mill-goaler tal-attakkant, jiġifieri għalija Salah għalkemm skurja 17 il-gowl diġà xorta mhux is-Salah li nafu aħna, il-goaler mhux il-goaler li nafu aħna, Van Dijk mhux il-Van Dijk li nafu aħna, jiġifieri biss biex nagħlaq naħseb li xorta l-problema qiegħda fil-midfield. Jiġifieri għandna l-plejers tal-midfield bejjeta u anke forma mhux qiegħda tajba. Fl-opinjoni tiegħi jiena għalija kif nilagħbu Liverpool aħna nilagħbu kompatti ħafna u jidher li jisna għandna 3 dipartimenti għalihom. Hemm ċertu spazji bejniethom, ovvjament ħafna drabi meta taqla l-gow tidher id-difiża. Nispera li ċertu players forsi jaqbdu jidħlu, imma xorta jien qed nara li season li dan is-season ħad tkun diffiċli ħafna.
fl-opinjoni tiegħi impossibbli li għall-inqas nippruvaw nitlu mal-ewwel erba' ġifieri qed nara diffiċli. Jiena lija naħseb f'nofs il-gawta tkun problema li ma solvejtuwix. Biss minnaħa l-oħra xi ħaġa li dis-sena laqtet naqra fil-kamp tagħkom l-elementi kontinwi tal-manager ta' Liverpool Jurgen Klopp illi s-soltu naraw jien minn b'dan mod. Meta tajt il-menti ġifieri fuq il-players jew fuq xi. Mod ġenerali għas-sitwazzjonijiet, episodji arbitrali. Ifhimni, ħanajtek il-verità jista' jkun illi da tkun prestat u pressure fuq kulħadd tagħmel. Ġifieri finalment kemm Jurgen Klopp jidher qisu xi ħaġa tal-ġebel fil-verità huwa bniedem ukoll, ġifieri jista' jkun illi ħodd xi forma ta' pressjoni. Biss kultant jidħol id-dubji li fl-opinjoni tiegħi naħseb illi meta jkollok manager ta' statura ħafna jidilha kbira tajjena enormi. Jiġifieri Jurgen Klopp huwa il-manager il-modern illi karizmatiku ma jdejqekx nidem illi tu pjaċir tisimgħu jitkellem. Il-futbol tiegħu naħseb illi jekk tkun l-ikbar avversarju tiegħu fl-aqwa żminijiet tiegħu fl-aqwa żminijiet mhux tal-Liverpool biss anke tal-Borussia Dortmund. Jien fl-opinjoni tiegħi il-futbol tiegħu huwa sabiħ. Naħseb illi kien jixraqlu illi forsi jiġi naqra bekkjat aħjar ħanajt mill-klabb, fil-verità mill-owner illi meta għandu t-tim, meta jkollok tim jagħtem fuq, kull man forsi jkollok bżonn dak li rtokk jew tnejn. M'għandek bżonn ħafna players. Jiġifieri u naħseb illi kien hemm drabi fejn kellu bżonn jew kellu jiġi kif tajt proteġut naqra iktar b'mod li jiġi sapportjat. Issa jista' jkun illi dawn l-elementi ħanajtek. Għalkemm tu bifer ta' mhux jiena ġelis ma jtu jilmenta li ħafna drabi fl-opinjoni tiegħi jkollu raġun. Imma meta forsi bniedem ikun naqra iktar bi pressjoni joħroġ iktar all-out. Mela sa dan it-tant ukoll daħlilna aġġornament din id-darba mill-logħba tal-Koppa Italja ta' Juve u Monza, nirringrazzjaw ukoll il-Mark Xkembri li qed jaġġornana. Monza iġibu draw permezz ta' Mattia Valotti, Juventus 1, Monza 1. Chris, naħa l-oħra is-sitwazzjoni Chelsea u għalfejn is-sena taħseb li qed tiddeludu. Waħda mill-problemi hija li m'għandniex plejers tajbin biżżejjed. U hemm ħafna raġunijiet, waħda minnhom isa il-niżla tagħna bdiet bil-problema ta' Abramovich. Minn hemm bdejna ninżlu morna lura. Ħafna kien hemm ċertu instabilità, ma jafx jiġri fil-klabb u kollox. Hemm ħafna raġunijiet oħrajn, kien hemm il-problema ta' Tuchel li jitkeċċa Tuchel. Il-raġunijiet qatt ma ħarġu dak imma il-roommates fil-klabb u inxart mill-klabb li qalli il-problema kienet li Tuchel is-separa kellu għandu partner ġdida żgħira ħafna u ħelwa wkoll Brażiljana u tħawwat naqra beda flok id-disciplina li kellu beda jiġi tar ta' training u ħafna minn hekk. U the owners, da barra minn hekk, Tuchel ma kienx appointed mill-owners il-ġodda u spiċċaw hekk. L-oħra li hemm alla volja hemm ħafna, iċ-Chelsea għandhom ħafna players injured bħalma semmejt qabel ta' Reece James, l-istatistika Chilwell u forsi l-iktar wieħed li nħossu huwa Kante f'nofs il-ground. Li hemm ukoll ġifieri respective m'hemmx leader fit-tim tipo bħalma kien hemm Terry, Lampard, dak it-tip il-United għandhom il-Fernandez, il-Liverpool għandhom il-Van Dijk, aħna ġifieri anke meta players jidhru hekk. U jisom dis-sena rassenjati l-owners il-ġodda li this is a transition year u mill-xiri li qed jagħmlu qed jixtru ħafna players żgħar potenzjal. U naħseb dis-sena u s-sena d-dieħla tkun a bit of a transition year, 2 transition years. Jisom
ħajprovaw jagħmlu palma probabbli jagħmlu l-United dak iż-snin kollha jarmaw biżżar bħal Beckham, Neville u dak iż-żmien u qed jixtru l-aqwa talent li hemm dak. Ankun onest jien ġifieri il-plejer li xrajna llum u da Mudryk qatt ma kont smajt bihom. Qabel ma xrawhom iċ-Chelsea kelli mmur fuq YouTube biex nara min huma u x'inhuma mid-derem ma daw. They're still very raw, very young u very fast. Mid-dera da Mudryk li xrajna jiġri iktar minn Mbappe. Issa jekk ikun tajjeb daqs nofsu, imma but is very, very raw. Imma fil-klab kien hemm taqliba sħiħa dis-sena li ħallit effett bej l-owner, bej il-manager u naħseb diki. Para minn hekk il-problema ta' l-striker li ħsibna solvejnija Lukaku ma solvit ruħa xejn, għasax għasanna striker. Jien kien id-dispjaċina ħafna li tela Werner dis-sena għaliex kien plejer għalla volja kien dejjem jagħti qalbu, is-supporters kienu vera jħobbuh u vera hekk. Sterling ma tantx jisu is-supporters number one nweġġa u number two ma tantx jishom daħal f'qalb is-supporters. Jiena dis-sena darba rajthom minna li ora Sterling li weġġa Sterling fiha, imma m'hemmx dak l-entużjażmu li hemm. Jiena naħseb dis-sena li għal Liverpool ġifieri nkun kontent ħafna jekk kważi mhux nidħlu fit-top four għax qalbi maqtuwa t-top four, imma jekk nidħlu fl-Ewropa League kważi nkun kontent. Imma l-affarijiet hopefully issa li jibdew daħlin il-players ir-riżultati jibdek. Barra minn hekk l-istil ta' futbol qed nilagħbu is so boring li nkollu morru sideways jew lura. Biex turi fl-ma stat edin, l-aqwa plejer li qed ikonna huwa Thiago Silva ta' 38 sena li dejjem jkun l-aqwa plejer u l-man of the match tagħna. Għandna 4 talenti, ġifieri, żgħar u daw li xtrajna ma nafx min huma. Konna sfortunati li ġiġaw Felix u konna entuzjasta ħafna rajni ħaf kontra l-Fulham u mbagħad sfortunatament għamel dak il-fawl u tkeċċa. Imma the future looks bright, but the present isn't bright at all. Fakkartna ħafna f'dak ir-reklam li kellu kumpanija telefonika Ingliża fil-aħħar ta' snin design bl-aħħar slogan illi għaddejtilna hemmhekk Chris. Mela, grazzi. Morru għal-waqfa qasira ta' reklami, bqgħu magħna il għaliex id-dibattitu ser ikompli wara dawn. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Sharona fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Idħlu fid-dinja tal-fantażija permezz tal-logħba Hogwarts Legacy, l-aħħar logħba tal-PlayStation 5 u Xbox li Game Breaker issa għandu disponibbli fl-istabbiliment tiegħu ġewwa Birkirkara.
It-trasforma ruħek fis-saħħa li tixtieq issir u esperjenza avventura ġdida ser toħodna lura fis-seklu 19 u li se tpoġġik fiċ-ċentru ta' storja antika fid-dinja tal-maġija. Għalhekk qed tistenna fittex mura Game Breaker u kun parti mill-maġija li ġġib magħha l-logħba Hogwarts Legacy. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Denny's Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Merħba lura t-tieni parti tal-programm botta u risposta fejn il-lejla qed niddiskutu l-andament attwali tal-Premier League Ingliż. Infakrukom li min jixtieq jintervjeni magħna fil-programm tal-lejla jista' jagħmel dan billi ħalli d-domandi tiegħu fis-sezzjoni illi għandna miftuħa ma' din ix-xandira. Domanda minant wieħed mill-korrespondenti tagħna tal-Kamra Sportiva, James Said, li wkoll qed iżommna informati fuq il-logħba Manchester City Tottenham li hemm għaddejja bħalissa, riżultat ta' xejn b'xejn. Taħseb li l-Financial Fair Play qed tagħmel xogħla tajba meta tqis li hemm klabs bħal Chelsea li nefqu ħafna flus? Għalik din naħseb Chris. Sakemm ta' Chelsea kollox fair aħna nagħmlu. Illum kumbazzjoni kont qed nara fuq Sky għax anke jien di tal-fair play to be honest is quite a joke mhux dak għax tara Real Madrid, il-Barcellona, il-Paris Saint-Germain, il-Man City. Milli kienu qed jispjegaw illum fuq Sky li meta tixtri plejer u tieħ kontrattat minn strin u Chelsea qed jagħmlu di, l-ispiża taqqasam fuq 8 snin. Mhux jiġifieri jekk nefwa 100 miljun fuq dal-plejer kollha jidħlu dis-sena, ħajjidħlu division by 8, jiġu 12 miljun bej wieħed u ieħor fis-sena. Issa li barra minn hekk peress li Chelsea huma jieħdu l-fair play taħħadem fuq 3 snin. Allura, 3 snin il-Chelsea, meta rebħu Champions League, il-Chelsea ħadu 130 million mid-Champions League biz, dik meta taqta dak il-revenue. Allura, jekk ma nefqux dawk il-flus kollha dak iż-żmien, u dak iż-żmien kellhom il-ban li jixtru l-players, li ma nefquhomx, dawk mhux intilfu, dawk jiġu added to the following 3 years. To be honest, ma nafx kemm taħdem jew le s-sistema, ġifieri mhux ma' Chelsea biss ma' kulħadd għax kulħadd jisu minn rid jixtri players u nefaq il-belli li jgri u jagħtu l-pagi bi 300-400,000 ma nafx. Per eżempju, qegħdin ikunu eżaġerati. Per eżempju, City l-sponsors tagħhom, il-ground tagħhom u hekk huma l-owners stess tal-klabb, ġifieri da jekk mhux ħajaslu jaqbdu jżidulhom l-sponsorship l-Etihad toqgħod 100 miljun, 200 miljun fis-sena. So il-clubs għandhom nies bravi biżejjed to go around it fair play. Jiġifieri jiena personalment ma nafx kemm hi effettiva jew le. Ħaġa tajba kieku taħdem tajjeb. Mela, fil-fatt għadna kemm daħlet il-naħbar fuq da trasferimenti ta' Chelsea illi Brighton irrifjutaw offerta ta' 55 miljun sterlina għal Caicedo minnaħa appuntu ta' Chelsea. U dak għandu 20 miljon oħra u naħduħta. Eżattament, kif ġara bil-Ukren. Li fil-fatħattu miljun. Ta' Madrid. ħanajlek dita l-Arsenal u Chelsea offraw l-istess flus għalih. L-unika ħaġa li l-payment terms ta' Chelsea kienu aħjar. L-Arsenal għammilin, dejjem kienu għammilin, ġifiri, ma tantx kienu hekk. Mid-dera kienet il-payment terms, għax at the end of the day ħajoħduhom iktar malajr minn għandi Chelsea
milli kienu ħajoħduhom minn mal-Arsenal. Sewa wis, mela, Joe, Marcus Rashford bħalissa dejjem forma fej kull fej qed imiss qed isir deb. U sissa mill-waqfa tal-militlaw dejjem żamm appuntament mal-gowl tal-logħba tal-bieraħ mal-Crystal Palace. Kemm taħseb li n-numru 10 tagħkom ser ikun determinanti jekk kemm il-darba United tridu tilħqu l-għanijiet tagħkom għal din is-sena? Bla dubju Marcus illum u Marcus ta' sentejn ilu ma ġiex personalitajiet differenti. Għadda minn perjodu diffiċli, perjodu fejn naħseb laqqas psikoloġija ma ngħix miegħu, ġifieri kien jidher li psikoloġikament ma kien stabbli, is-supporters stess kienu xtaqu li ma jibqax jilgħab mal-United. Jiena ma kontx wieħed minn dawk, jiena dejjem nemmen li daw il-plejers li jkunu twildu ġol klabb diffiċli ħafna biex b'xi mod u jkollhom ċertu talent, diffiċli ħafna biex tispiċċa tbieħhom. Lingard kien wieħed minn dawk, però Lingard kumpanija ħażina, wrong people around him u spiċċa telaq. Rashford u Lingard telgħu flimkien. Rashford baqa' hemmhekk, Rashford għamel sajf jitrenja b'serjetà kbira, ġilura, sab manager li reġa' taħal konfidenza, naħseb il-World Cup boost jagħtu wkoll. Kien effettiv mal-Ingliżi, kien sventonat fil-logħba ta' kontra Franza x'millimetrikament seta' ġab dak il-gowl ta' draw minn dak il-free kick u kien jibqa' mniżżel fl-istorja dak il-gowl imma ġilura u tkun effettiv ħafna, naħseb wieħed mill-aħjar players li għandna. Forsi Casemiro u l-liċa naħseb wieħed mill-aqwa tliet players li għandna fl-opinjoni tiegħi. Però mhuwiex is-soluzzjoni tas-center forward tal-United, mhuwiex. Soluzzjoni tal-center forward tal-United ma nafx minn se jkun, mhuwiex Weghorst żgur, però nemmen bajnejja magħluqa li dal-manager tant rebaħ il-fiduċja tiegħu ta' ħafna miljuni ta' supporters oħra tal-United illi ra xi ħaġa fih li jista' jtieħ xi ħaġa fis-sistema tiegħu, però il-United fis-sajf li ġej żgur ċert li se jkun qed jonfqu ħafna flus fuq center forward. Għandek xi isem partikolari li taħseb jista' jkun? Hemm xi klon ta' Haaland jew m'hemmx klon ta' Haaland ma nafx ma għalija Harry Kane forsi? Jista' jkun xorta għalija Haaland qatt ma seta' jiġu mal-United minħabba l-history li missieru kellu mal-klabb u ma' Roy Keane li jitkellem ħafna bħala pandit illum imma bejn li titkellem u bejn li tkun qiegħed bil-qiegħda fuq il-bank tal-manager baħar jaqsam. Haaland qatt ma seta' jiġu mal-United, qatt. Aqqas meta kienu qed jaħsbu li kien hemm xi link dak iż-żmien Solskjaer u Norveġja u James Simon jissuġġerixxi l-Osimhen ta' Napoli. Ngħidlek. Plejer tajjeb u Napoli bħalissa naħseb wieħed mill-aħjar timiet jew fl-Ewropa, però meta tara plejer jilgħab fil-lig Taljan u mbagħad tiġi tara jilgħab fil-lig Ingliż. L-ewwel Christian mal-Lukaku, Lukaku kien jgħab mal-United, meta ġi lura ma' Chelsea wrong decision. Mhuwiex tajjeb għall-Premier League. Der stilla mal-Inter pass tal-Premier League huwa differenti. Osimhen tajjeb tekniku validu ħafna ma wieħed irid tittestjah tittarħilha fil-Premier League. Sewwa wis, JC, dal-aħħar qed naraw diversi protesti min-naħa ta' partitarji ta' Liverpool kontra s-sidin tal-klabb l-FSG. Xtaqna nisma' ftit minn għandek fuq din is-sitwazzjoni u kemm taħseb li dawn il-protesti huma ġustifikati? In a way, ġifieri ngħidlek direttament jiena propjament qaqqafna għal ma protesti għattaj. Ir-raġuni għalli mhux qed ngħidlek li m'hemmx protesti, imma qatt ma rajna xi protesti li jinżlu fit-triq. Fis-social media. Fis-social media tara ħafna. Fis-social media tara ħafna. Jien minn ħafna ġifieri kif nara jien l-istorja ikun jagħmel sens li inti ma taqbilx mal-owner. By the way, jiena naħseb illi s-supporters huma maqsumin.
Għandek sezzjoni li ovvjament kulħadd għandu dritt tal-opinjoni tiegħu, għandek sezzjoni li ma' kull riżultat ħażin maqdru l-owners u għandek sezzjoni li huma kuntenti daw l-owners. Jiena għalkemm l-owners huma l-owners ta' Liverpool, jiena ma nżommx ma' l-owners, jiena nżomm ma' Liverpool u dak li tajjeb għal Jason, permettin sekonda aġġornament minn ġewwa l-Etihad, Tottenham Hotspur morru fil-vantaġġ ftit momenti qabel tmiem l-ewwel taqsima permezz ta' Dejan Kulusevski. Manchester City xejn Tottenham wieħed. Linja lik Jason. Logħba interessanti ovvjament. Riżultat in a way naqa' sorprendenti sa ċertu punt. Kemm qed ngħidlek illi jiġifieri jiena nżomm ma' Liverpool ma nżommx mal-owners jew kontrihom. Biss ikun jagħmel sens li inti l-owners tikkritikhom. Anke meta r-riżultat ikun ġej tajjeb. Jiġifieri daw ħafna nies ta' sezzjoni ta' nies li by the way, jien għandi riservi tiegħi fuq l-owners tal-ġifieri wkoll, imma ikun jagħmel sens illi l-argument li inti tikkritika l-owners għax ma nefqux li ħafna drabi għax ma jkunux jissapportjaw lill-manager fi transfer market ta' toħroġ ġifieri. Ma kull logħba ħażina li joħroġ għax mhux tawlu sprayers u għax hekk u għax hekk. Biss ikun jagħmel sens wara dak l-argument meta t-tim tiegħek ikun qed jerbaħ u inti xorta tikkritika l-owners. Hemmhekk inti tkun qed temmen dak il-punt u tibqa' sostnieħ, kemm jiena nirrispetta dik l-opinjoni. Imma dal-aħħar 5 snin li tlajna 3 darbi Champions League Final, isni ftit smajt li min kien hemm min jikkritika l-owners. Meta ħadna l-lik wara 30 sena ma nieħdux il-lik. Isu ftit smajna min jikkritika l-owners. Il-ground dal-aħħar 5-6 snin jew forsi 7-8 snin qed jiġi mkabbar għat-tieni darba li marru training ground state of the art ta' 50 miljun euro ma' 50 miljun sterlina. Isom dak il-punt jgħid x'inhu? Inti xi trid tikkritika? Għal meta r-riżultat ġie ħażin, l-istess bħal meta jkun hemm coach sejjer tajjeb kif jiġu ħelba riżultat ħażin jeħel il-coach. Jiena għandi riservi tiegħi ejwa nemmen illi kif semmejta qabel anzi fil-bidu. Skużani Jason ħanerġa' ninterrompik, Tottenham Hotspur jieħdu bjew l-iskor qabel tmiem l-ewwel taqsima. Emerson 2-0 ġewwa l-Etihad. Naħseb li ġewwa tiegħu pjaċir biha. Għal vera ġew. Tittejtek. Riżultat iktar favorevoli għalik, favur, Ma naħsibx. Aħna dejjem jaqblilna jitilfu s-City, jitilfu l-Arsenal, imma narġu ngħidlek mhux qed nemmen li ħanerpollek qabel nara r-riżultat ta' nhar jew ħaneċċellenġew għalik qabel ir-riżultat ta' nhar il-ħadd. Jien naħseb aħjar jibqgħu s-City illum. Tliftu ġiex punti, il-bieraħ ġew. Semmejna u raġuni li kellna fejn nagħlqu l-logħba imma ma laqniex. Salvana De Gea u fl-aħħar Salvana Biżaka stajna tlifni anke l-punt stajna tlifna fl-aħħar. Mela, ħalli għal-argumenti għaw Jason, ta' Ġifieri, ovvjament daw opinjonijiet, biss jiena minix dak it-tibtab, ġifieri jekk tgħid fi transfer window kellna bżonn midfielder, jiena fl-opinjoni tiegħi kellna bżonn istajt li għadda ta' mhux illum. Ġifieri aħna ġibna lil-lum diġà weġġa insomma konna nafu. Ġibna plejer mislu, Melo Arthur, li da mal-Juventus ġifieri. Kulħadd kien jaf li għandna bżonn midfielder, u da finalment ma naħsibx li Klopp qatt lura milli jġib midfielder, naħseb li ma kellux il-backing finanzjarju. Minn dak l-aspett ikkritikhom meta għandek manager ta' dik l-istatura. Il-klabb għadu ġej minn wara żmien meta kellna l-glorja naħseb wieħed mill-aqwa żmien li kellna kienu dar 5 snin, jiġifieri naħseb li kien żmien li tappoġġjhom. U minn dak l-aspett li kritika lill-owners, jiġifieri m'għandix imma jekk titfa' fuq il-miżien dawn l-owners bis-saħħa tagħhom u mhux bis-saħħa tagħhom rajna investimenti wieħed wara l-ieħor kemm fl-akkademja, fit-tim, fil-ground, anke llum il-ġurnata għadha kif ħarġet ir-revenues huma enormi, ġifieri aħna qegħdin jekk Minister żball it-tieni wara Real Madrid. Biżna anke l-Manchester United fejn jidħlu
fejn jidħlu revenue ta' dal-aħħar snin, ġifieri minn għalija ħarġet illum. Ġifieri xi ħaġa tajba għamlu. Issa jekk tgħidli huwa biżżejjed nemmen li għas-support għadmu biżżejjed, imma ma naqbilx illi tikkritika bil-mod daqs li kieku kienu xi falliment. Ġifieri jistgħu jagħmlu issa bħal kollox dejjem fil-ħajja, imma issa ovvjament hemm l-ixju li ieħor li nistgħu nimbiegħu. Ironikament kemm aħna u anke Manchester United. Hemm xi fond mill-Qatar li der interessat fikom, Jason, kemm hemm minna din l-istorja? Ħanajdlek bħalissa tibda tisma' ħafna affarijiet. Hemm affarijiet li ftim minnhom tibda taqra u battajt l-owners qegħdin itellgħu jniżlok jixtrux lil daw jew lill-oħrajn. Dal-każ l-Ingilterra għandhom timijiet li huma jinaqqas ngħidilhom timijiet tal-futbol. Fl-Ingilterra huma istituzzjonijiet. Jien għalija Manchester United hija brand enormi u Liverpool l-istess, ġifieri. Wieħed irid jistennew jara u da ovvjament. Jalla min jiġi ovvjament ikun aħna bħala supporters nkunu kuntenti li ngħidu nigwadanjaw u dak li jagħmlu naraw fil-grantu. Sadan it-tant ukoll Felix Gallia jgħidilna proset tal-programm grazzi lilek li qed issegwi u xtaq iselli għalik ġew. Nsellimlu ħafna dak wieħed mill-biċċiet tal-amara tal-għandna l-klabb, Felix. Dejjem hemm il-klabb ma jfallix waħda. U l-papa tiegħu dejjem hemm. Insellmulu mill-amara, nsellimlek Felix. Insellmulu aħna wkoll grazzi tal-feedback illi qed ittina. Chris, issa, ejja ħan nitkellmu naqra fuq il-manager tagħkom, Graham Potter, illi wara ħafna jgħat sissa id-deluta xi ftit. L-ewwel qed taħsib x'li Tuchel tkaċċak minn wisq dal-istaġun. U t-tieni jekk taħsib x'illi fis-sitwazzjoni li tinsabu fiha intom bħalissa, Graham Potter huwa l-manager ideali għall-klabb tagħkom. Mela, ta' Tuchel, jekk il-rumors huma vera, ma naħsibx li kellhom choice li jżommu. Aħna jien kont nippreferi li jibqa' Tuchel, imma jekk kien hemm vera dal-problemi, naħseb ma kienx hemm triq oħra li keċċuh. L-appointment ta' Potter, personalment, jien number one ma stennejtix, u number two ma tantx kont kontent biha għaliex naħseb li Chelsea għandhom bżonn manager ta' naqra statura u disciplinat iktar minn Potter. Il-futbol il-Brighton, il-futbol li kienu jilabu huwa bellet ħafna. Imma differenza hi meta tim jilab kontra Chelsea, mhux ma' Chelsea biss ma' timiet il-kbar, jiddefendu jilabulhom bil-kontrattak. U mal-Brighton jattakkawlhom allura hemm l-ispazju fejn jattakkaw. Jider li għalla volja ma qalu xejn l-owners il-ġodda, automatically għat jibbekkjaw, għaxu kien għal li jrid players żgħar. U minn kif qed naraw minn dil-window, qed iġibulu il-players żgħar tajbin kollha fl-Ewropa, ġifieri automatically jibbekkjaw. Ma nafx daw u x'ħajamlu bħalma kien Abramovich kif jilla jara l-ewwel ftit li sejrin ħażin jaqbatu jbiddel il-coach. Having said this, il-policy ta' Abramovich, ħafna nies jgħidu l keċċi manager wara sentejn, wara sena, wara hekk. Minn mindu ġie Abramovich l-Ingilterra, il-Chelsea kien the most successful club, ġifieri il-policy tħobba jew ma tħobbix kienet taħdem. Keċċa players, managers, Mourinho darbtejn, li ovvjament il-Mourinho l-ewwel darba konna ħobbu għax it-tieni darba kien għal irbaħna lik biex kien ukoll. Ma pereżempju Di Matteo kulħadd kien għadu sal-lum ħobbu Di Matteo, jiġifieri u Ancelotti. Sarri qatt ma rebaħ qalb il-supporters. Tuchel ovvjament kienu ħobbu ħabba il-Champions League. Ma nafx, jiena naħseb jekk jituħ il-ċans il-Potter bil-players li qed iġibulu naħseb ikun suċċess. Jatuħx
A chance is the thing. Ma Palmat, personalment, I think the job is too big for him, Al Potter. Jena, l-lum missemma xaħġa ma ħanajlek il-medja Ingliża tremenda, semma Zidane il-lum, ma nafx ux vera jew le. Having said this, I wouldn't mind li jiġi Zidane. Ja ta' Zidane għandek qed tismaħ l-ewwel darba ħanajdu hekk. Illum ta' ħarġet rajta x'imkien ma' fuq xi gazzetta Ingliża ġifieri, probabilità li mhix vera. Tibda tisma' ħafna minn dawn l-spekulazzjonijiet meta jibdew ikonna ir-riżultati jkunu kontra xi tim partikolari u ieħor. Fuq hekk ħa nitkellmu fit-tielet parti tal-programm. Grazzi Chris, se nerġgħu marru fuq ta' reklami, botta u risposta jirritorna wara dawn. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Sharona fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Idħlu fid-dinja tal-fantażija permezz tal-logħba Hogwarts Legacy, l-aħħar logħba tal-PlayStation 5 u Xbox li Game Breaker issa għandu disponibbli fl-istabbiliment tiegħu ġewwa Birkirkara. Ittrasforma ruħek fis-saħħa li tixtieq issir u esperjenza avventura ġdida ser toħodna lura fis-seklu 19 u li se tpoġġik fiċ-ċentru ta' storja antika fid-dinja tal-maġija. Għalhekk qed tistenna fittex mura Game Breaker u kun parti mill-maġija li ġġib magħha l-logħba Hogwarts Legacy. Game Breaker, l-aqwa l-logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Denny's Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Merħba lura t-tielet parti tal-programm Botta u Risposta fejn flimkien ma' Jason Malija, l-uffiċjala relazzjonijiet pubbliċi tal-Official Liverpool Supporters Club Malta, teżorier ta' Chelsea Supporters Club Malta, Chris Mikallef u l-President tal-Manchester United Supporters Club Malta, Joe Tedesco, qegħdin niddiskutu s-sitwazzjoni attwali fil-Premier League. Infakrukom jekk tixtiequ tintervjenu f'dan il-programm, intom tistgħu tagħmlu dan permezz tas-sezzjoni tal-kummenti illi hemm miftuħa apposta ma' din ix-xandira. Xongarja iselli għalik Joe u għas-supporters kollha tal-United u never die proset tal-programm grazzi lilek Sean. Sean u għahu Felix. Il-bicċa mara oħra. Dejjem eklab. Jena kont niftakaru nsemmilhom konna skola flimkien lura
Xonu Felix huma żewġ ex membri tal-kumitat. Fil-ħajja tanna x-xarfu li nsellem sawlilhom u kif ukoll hekk hawn xi membri minn dak il-perjodu tal-bidu tas-snin 2000 li konna flimkien fin-naxxar insemmilkom ukoll. Lura għad-diskussjoni u issa nixtieq nitkellmu ftit fuq Newcastle United, tim li kwieti daw taħt it-tmexxija ta' Eddie Howe qed jokkupaw ir-raba' post bi 38 punt. Taħsbu li l-Magpies kapaċi jżommu hemm sal-aħħar? Naħseb li kif semmejna fil-bidu kollha kemm aħna diġà semmejnihom anzi jiena mort kważi għalkemm għadu kmieni tibda jekk hemm xi ħadd li għandu jieħu l-onuri fis-sens onuri mhux trofi imma fis-sens mertu għax-xogħol li qed jagħmel Eddie Howe. U naħseb illi bil-mod li qed jibbildjaw huwa qed jibbildjaw vera tajjeb ħafna. Manager żgħir, kompatti ħafna. Jiena naħseb li huwa diffiċli ħafna jew ta' ċertu punt jiġi naqta dwejja tilab magħhom għaliex diffiċli biex jaqalaw il-gowl. U b'xi mod il-klassifika mhix fis-sens mhix qiegħda tikdeb għaliex għandhom xi ħaġa li hija konsistenza. Issa jekk iwaslux sal-aħħar jew le jiddependi wieħed x'jifhem meta jgħid jekk iwasslu fejn iwasslu. Fis-sens jiena naħseb li kieku dawn Newcastle United jispiċċaw top 4 jiġu raba' post. Ikollhom season ultra milli sodisfaċenti. Ma ninsewx li biex tieħu top 4 fl-Ingilterra b'rispett kollu lejn li jieħdu kampjonati oħra madwar id-dinja mhuwiex l-istess li tiġi top 4 f'diversi kampjonati oħrajn, anka l-Italja. Jiġifieri naħseb jiena jekk Newcastle jirnexxielhom u jien ma narahomx il-bogħod milli jirnexxielhom għalkemm forsi għadu kmieni li jispiċċaw mal-ewwel erba' naħseb li għaliex is-sena d-dieħla anke jkunu daħlu f'Champions League anke fejn tidħol l-ispiża mhux għax huma jistgħu jonfulhom, imma minħabba forsi financial fair play ħajdaħlu ċertu flus, ovvjament li tidħol fil-Champions League tkun qed tagħmel qabża fil-futbol fix-xena internazzjonali. Jien naħseb in Newcastle jispiċċaw fil-Champions League jekk ixxu xi plejer jew tnejn issa llum neħħu il-Wood, jiġifieri naqsilhom striker li kien jiswihom ma kienx ngħidu hekk ma kienx starter. Imma naħseb they are 1-2 players short jekk ikollhom xi injuries. Naħseb ibatu. Having said this, il-klassifika ma tikdibx u huma qegħdin bl-ewwel erba'. L-opinjoni tiegħi għadu ma ninsewx li il-kampjonat għadu wasalna f'nofsu issa. Għaxa, kultant ovvjament il-tendenza nofs jannar kunu ġabdejna t-tini parti sew tal-kampjonat, pero għabba l-World Cup this is the 19th round. Ġifiri ħafna mill klabs labu 19, ħafna xinbidel. L-Arsenal għadhom ma labux kontra Manchester City, la home u laqqas away. U dik determina fejn sejħu il-kampjonat dis-sena. Ġifiri in-Newcastle sissa kienu kifat fil-bidu l-isbaq sorpriża li rajtien. Għax Blastilel, manager għadu żgħir, għandhom owners dawn naħseb għandhom mezzi daqskam għandhom l-owners tal-Manchester City. U sissa għadhom ma ġabux jew ma tterawx lejn il-club players bismijiet kbar. Il-Magpies huma naħseb l-iktar supporters fl-Ingilterra li għal-passjoni li juru, għal-support li għandhom u d-dedikazzjoni li għandhom l-klab tagħhom illi kieku hemm klabb ieħor barra l-United li nafru ma tantx iħobbuna ma ngħid li ħaqhom xi darba jieħdu nur huma dal-klabb għax vera u qed ma ninsawx li qegħdin fis-semi final tal-League Cup ukoll in-Newcastle, ġifieri
aħna għandna jnejna fuq di trofi, ilna 5 snin il-United ma jirbu trofi, li huma eternità, supporters ta' United 5 snin. U Newcastle qegħdin fl-equation ta' potential Man United Newcastle final. Ġifieri għandna jnejna sewwa fuq Newcastle palissa. In-Newcastle li semmejt, ġew, m'għandux jaqsam mhux m'għandux jaqsam mal-futbol, għandux jaqsam mal-futbol, li semmejt li l-support tagħhom huma passionate u kollox. Min statistika li l-Ingilterra, meta jitilfu Newcastle, il-production u l-productivity fiż-żona ta' Newcastle, fit-town, huwa baxx ħafna meta jilħu huwa ħaj ħafna. This is an official statistic, ġifieri Ma kontx naf di, ma tagħmel sens ħafna ma kombinazzjoni għax nies vera passionate ta' vera jgħixu għall-futbol. U dak id-darbi bozza l-kastigu ġifieri ta' żmien reċenti ġifieri produttività għamlu żmien kienet baxxa ħafna. Ħafna. Però dak id-darbi Newcastle Sunderland ma tantx isemmuh, però dak wieħed mill-iktar darbis li hemm. Speaking fuq derbies, Jason, ma nistax ma nsaqsikx fuq is-sitwazzjoni attwali li għaddejjin bħalissa ir-rivali l-kbar l-oħra tagħkom u l-ġirien l-Everton li qed jaqsmu attwalment il-klassifika ma' tim ieħor qed jiddelhom di West Ham u Southampton. X'opinjoni għandek fuq il-kriżi li bħalissa jinsabu għaddejjin fija t-tofis? B'mod sarkastiku wkoll, b'mod sportiv ukoll, ma jiddispjaċinix, ġifieri. Huma rivali eterni tagħna fil-futbol. Imma parti ċert. Le, naħseb li l-Everton waslu f'din is-sitwazzjoni. Fil-verità hija ħasra li l-Everton qegħdin hemm isfel. L-Everton huwa klabb kbir li rebaħ l-unuri. Issa fl-Ewropa mhux tim li rebaħ ħafna unuri, imma fl-Ingilterra rebaħ l-unuri sew. Ġifieri kun xi żbar rebaħ xi 8 kampjonati. Ġifieri l-Everton huwa klabb kbir. Biss, ma naħsibx li daw għamu fil-ħodu fil-sena l-oħra fil-2022 u ħadu deċiżjoni u għafitom għaw. Jena naħseb li ħadu ħafna deċiżjonijiet ħżiena waħda wara l-oħra li finalment qed wassalhom biex ikunu f'dil pożizzjoni. Jiena fl-opinjoni tiegħi għalkemm aħna ħobbu naqbdu magħhom fis-sens għax dawn huma rivali tagħna bħala Joe Merseyside. Naħseb li Everton baqgħu jaġixxu qishom klabb kbir, mentri fil-verità baqgħu bis-sistema kollox antik, biftit tibdil tista' tgħid, u provaw jibqgħu jaġixxu daqs li kieku huma klabb fl-opinjoni tiegħi li m'għadhomx il-klabb il-kbir darba kienu jew klabb ta' ċertu sajs. Anka li ġib ċertu managers li wara ftit xhur jitilqu kien naf insemmi l-Ancelotti per eżempju. Players li tibda tajt imma daw kif marru bħalissa mhux niftakar ismu kif xtraw il dak 40 miljun. Meta da ikun flop mat-tim, ġifieri minn mat-Tottenham xtraw player Ingliż, Dele Alli per eżempju, 40 miljun. Meta da marridu ħadd u dawn huma deċiżjonijiet waħda wara l-oħra, ġifieri qed insemmi plejer biex ngħid il-pinpoint jgħid il-xahar. Imma deċiżjonijiet waħda wara l-oħra illi fil-verità inti ma tkunx supporter tajt imma kif. U ma tkunx supporter tajt daw jafu x'qed jagħmlu. Ġifieri naħseb illi ħadu ħafna deċiżjonijiet illi qed iwassalhom f'din is-sitwazzjoni. Qabel ma nagħlqu li anzi, Chris Lampard. X'taħseb? Bħala coach, ma tantx kellu suċċess ħlif ma' Derby, għax meta ġi ma' Chelsea ma tantx dak. Bħala player, ovvjament, jibqa' fl-istorja nħobbuh
u kollox, ġifiri, imma bħala coach ma darbi għamel il-mirakli, imma kemm mal-Everton u kemm ma' Chelsea. Ma' Chelsea, mal-Everton forsi m'għandux il-rizorsi u l-players li kellu ma' Chelsea. Imma ma tantx jidher li qed jagħmel suċċess. Sewwa wisq, qabel ma nagħlqu issa xtaqt il-panel bħalma jiġri dejjem f'programmi bħal dawn, ittina l-aħħar aħbarijiet bil-klabs rispettivi illi l-lejla qegħdin tirrappreżentaw biss qabel ma tibdew. Julian Alvarez inqas id-distakka l-Manchester City, Man City 1 Tottenham 2. Club News, Joe tibdiet? Iva, aħna fil-ġummat li ġejjin ikun hemm l-anniversarju ta' traċedja ta' Munich, dis-sena jaħbad il-65 sena, u għall-ewwel darba Supporters Club organizzajna trip biex nieħdu grupp ta' supporters Munich. Jiena mun Munich kważi kull sena, da żminijiet għalli jaġi qisu pellegrinaġġ li kull sena fis-6 ta' frar ikun hemm kongregazzjoni kbira ta' supporters mid-dinja kollha fejn ikun hemm kommemorazzjoni, ikun hemm anka dinjitarji hemmhekk, pereżempju darba se jkun hemm Oliver Kahn f'għandhom tal-Bayern Munich, u jkun hemm Brian Robson, ikun hemm il-sindku ta' Munich, ikun hemm dinjitarji kbar li jattendu għal din l-attività. U bi pjaċir ngħid li dik kienet l-ewwel tentattiv li kellna biex intellaw grupp u se ntellaw 40 ruħ minn Malta. Meta tgħid 40 ruħ minn Malta komparat ma' l-eluf li ħajkun hemm numru kbir ħafna komparat is-sajs tal-pajjiż. U bi pjaċir ngħid ukoll li magħna se jkun hemm kważi l-kumitat kollu tal-Bayern Munich Supporters Club. Ma' Paul Sammut insellimlu minna u l-kollegi kollha tal-kumitat, ġifieri daw il-kumitat se jitilgħu magħna. Jien personali ħanejx ma' 8 oħra minn dal-grupp ħanejxu esperjenza kompluta li kienet ħolma tiegħi għaliex 9 minna qabel ma mmorru Munich se mmorru minn awwal Belgrade minn jaf l-istorja tal-United tal-crash li kienu qed jilagħbu kontra Red Star Belgrade. Minn Belgrade bl-ajruplan marru Munich waqfu refueling u minn Munich l-ajruplan qatt ma telgħu hemmhekk ġrat it-traċedja. Aħna 8-9 minn dal-grupp ta' 40 ħammorru Belgrade, ħanqogħdu fl-istess lukanda fejn kienu qogħdu l-United dak iż-żmien il-Majestic, u ħajkun hemm event hemmhekk, u l-event li ħajkun hemm hemmhekk se jattendu għaliha il-diretturi kollha, l-owners kollha tar-Red Star Belgrade li bqajna impressjonati. Din hija attività ta' 30 ruħ, ġifier aħna nkunu 9 minn 30 ruħ. U ġej il-President, il-CEO, kollox tar-Red Star Belgrade għal dil-event. Hija xi ħaġa sabiħa emmozzjonanti għalina l-immaġina jien ħanejxa l-ewwel darba. Però baqanna post wieħed fil-grupp ta' Munich, ġifieri jekk hawn xi ħadd forsi qed jismani u jitħajjar jista' jkuntat għall Antonello forsi jekk m'għandux kontatt għalihom kellha jibgħatilna email fuq l-email tal-klabb, tistgħu issibuna fuq kull mezz ta' social media li hawn, u l-email tagħna huwa info@manutd-malta.com jew sempliċement ikbu Manchester United Malta fil-Google. Fakkira żgħira il-membri tagħna li forsi qed jisimgħu dal-programm u ma jiġux jaraw logħbiet il-klabb, hemm il-kalendarju ta' dis-sena qed jistennikom biex jinġabar. Friday 27 January bħala da ġimgħa se nkunu qegħdin nuru il-film Munich, il-klabb minn Cinema Style, ħaniltaqgħu anke nisli ħanitilgħu it-trip u kollox, jiġifieri min jixtieq jingħaqad magħna ġimgħa fil-għaxija l-klabb dejjem ikun miftuħ bħal ħadd filgħodu kull darba li jkun hemm logħbiet tal-United. Min-naħa ta' klabb aħna għadu kif John Ashtenberg għadu kif nieda l-autobiografija tiegħu. John Ashtenberg huwa wieħed mill-assistenti ta' klabb, bażikament huwa il-coach tal-goalkeepers, fejn aħna għandna kuntatt tajjeb ħafna miegħu u fejn anke ġibnieh Malta u ntlaqa' tajjeb ħafna mis-supporters għax ovvjament huwa persuna li tħallna literalment meta tkun titkellem miegħu tkun titkellem ħafna affarijiet milli jsiru fid-dressing room u tisma' ċertu opinjonijiet. U nieda l-biografija tiegħu
U bħala rapport speċjali bis-saħħa tal-President tagħna Kristin Kastal u irnexxielna nġibu ċertu numru ta' ovvjament numru limitat ta' biografiji li ħajkunu kollha firmati minn għandu personalment u ovvjament diġà abdiet full booking so biex jintajjeb nħeġġeġ il-membri biex min irid jiktib jikkuntattja l-klabb u għet mill-membri u għet mill-komitat jew anke jiġu waqt logħba u jikkuntattjaw għet minna biex ikun jista' jakkustaw għet minnhom. Ovvjament naħdmu fuq first come first serve u nħeġġeġ il-membri biex jiġu kemm jista' jkun il-klabb naħseb li huwa l-post naturali tagħhom biex jaraw il-logħba u anke fejn ukoll il-membri li jistgħu jinżiraw il-mag li huwa kien ippjanat li jieħdu mal-menswalità tagħhom. Chris? Aħna minn naħatana dis-sena kellna naqra rivan fil-kumitat, daħħalna iktar nies fuq il-kumitat, għandi pjaċin ngħid li daħħalna 3 żgħażagħ li qed jaħdmu ħafna jieħdu ħsieb is-social media u Facebook page ġdida u affarijiet hekk. U ħanamlu malu actually issa għal sold out għandna fuq 30 ruħ, ħanitilgħu naraw il-logħba home mal-Leeds u mbagħad home mal-Borussia Dortmund fil-bidu ta' Marzu. Għandna tur lej Londra. Mela, grazzi lill-mistednin tagħna u kif ukoll grazzi lill-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom Game Breaker u Kicks Boutique Gym. Jekk ukoll nagħtu naqra ħarsa lejn il-programmi li ser ikollna matul din il-ġimgħa fuq in-netwerk tagħna tal-Kamra Sportiva, bejn dawn is-sibt jitla' il-video tal-analiżi ta' logħba Juventus Monza minn naħa ta' Mark Xkembri fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube fil-waqt li nhar il-ħadd fid-9 jirritorna il-programm Big Zone fejn l-ewwel ħansimgħu lil Kopajt Chris f'xandira rekordjata jitkellem fuq il-logħba Liverpool-Chelsea u mbagħad xandira diretta Jude Kawki jidħol jitkellem fuq il-logħba Arsenal-Manchester United. Big Zone jirritorna it-tnejn fil-11:15 filgħaxija fejn l-ewwel nisimgħu Mark Xkembri jitkellem fuq il-logħba Juventus-Atalanta u mbagħad nidħol jiena ftit momenti wara tmiem il-logħba Inter-Empoli biex ngħaddi reazzjonijiet tiegħi wkoll fuq il-logħba li nerazzurri ta' Simone Inzaghi ser ikunu labu kontra l-Empoli. L-erba' u mbagħad fid-9 toħroġ xandira rekordjata ta' reazzjoni ta' Clayton Chomba Zammit għall-logħba Lazio Milan li se tkun intlabet it-tlieta. Botta u risposta jirritorna mbagħad il-ħamis fid-9 bħallu ġimgħa fl-istess ħin fejn id-darba ser naqilbu għal kollox nitkellmu fuq il-Formula 1 u preċessament fuq il-karriera ta' Sebastian Vettel, l-erba' darbi champion li irtira wkoll f'dawn l-aħħar snin. Infakrukom ukoll illi dan il-programm daqsi oħra ikun ukoll disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna għal daqstant tinsewx tidħlu hemm tafsu subscribe ħalli ma titilfu ebda bil-kontenut illi qegħdin ukoll noħorġu minn żmien għal żmien li jinkludu l-programmi kollha tas-sensiela, botta u risposta, reazzjonijiet, il-programmi ta' Big Zone, eccetera, eccetera. Jiena ma tfadalli xejn ngħidilkom għal-lejla, grazzi tal-li segwejtuna, sakemm niltaqgħu għall-programmi li jmiss il-lejl it-tajjeb, saħħiet u ħudu ħsieb. Ciao, thank you. Risposta ġi wassal lilkom minn Beauty Wisdom Game Breaker u Kicks Boutique Gym.